Waqt dibattitu ieħor parlamentari din id-darba dwar l-estimi tal-ambjent, l-enerġija u l-indafa pubblika, il-Ministru responsabbli Mirjam Dalli semmit kif fost l-oħrajn dawn il-ġimgħat qed jinfetħu 40,000 metru kwadru oħra ta' spazji miftuħa. Bil-proġetti jsiru minn Project Green, Ambjent Malta u l-Awtorità Maltija Riżorsi u l-Ambjent Lera. Dan kollu qed iwassal biex b'kollox sal-aħħar ta' din is-sena 35 spazju ieħor miftuħ b'kobor ta' 144,000 metru kwadru se jkunu nfetħu wara investiment ta' miljuni kbar ta' euro. Ma dawn ukoll se jkunu tħawlu ma' 6,000 siġra u arbuċel ġodda. Dr. Dalli spjegat kif Project Green weħeda bħalissa qed taħdem fuq 118 proġett f'valur ta' 350 miljun euro li qed jirriżultaw madwar 1,700,000 metru kwadru ta' spazji miftuħa li x-xogħol fuqhom qed isir sas-sena 2027. Fost dawn hemm dawk ambizzjużi bħal ġnien f'Bormla se jkun żviluppat fuq il-post li kien se jinbena d-dormitorju tal-Università Amerikana kif ukoll il-proġett tas-siċċa f'Birzebbuġa. Ninvestu l-miljuni ma mhijiex l-iktar ħaġa li nħobb nagħmel enfasi fuqha. Vera, rrid nispjega kemm inkunu qegħdin nonfqu f'dawn il-proġetti anke bħala qatt ta' trasparenza. Imma l-ikbar valur ta' dawn il-proġetti mhuwiex il-flus, imma huwa l-ispazju li nħoloq li tkun sabbaħt żona. Imma li fuq kollox il-familji u ż-żgħażagħ ikollhom fejn imorru jirrilassaw flimkien. Tkun ħarġa sabiħa li ma tiswihomx ħafna flus. Il-Ministru qalet kif dan hu gvern li ssibu miegħek dejjem fejn anke ħalla l-prezz tal-enerġija stabbli naqset it-taxxa u anke jitħaddem mekkaniżmu kontrolloli tal-ħajja li imma l-koll flimkien ħallu 1,000 ta' euro żejda fil-bit tal-familji Maltin u għawċin fis-sena. Fakret ukoll iżda kif il-prezzijiet tal-enerġija ma' pajjiżi oħrajn juri kemm pajjiżna jinsab fi stadju aħjar fejn anke nistgħu niftaħru bħala pajjiż li bqajna l-orħos. Rigward il-proġett tat-tieni interconnector, il-Ministru semmit kif ġie ppubblikat l-akbar tender dak għal manufattura u l-installazzjoni tal-kejbil ta' taħt il-baħar li waħdu stmat li jiswa 185 miljun euro bil-mira tibqa' li dan il-proġett ikun lest fl-2026. Dan il-proġett li se jiswa ma' 300 miljun euro se jgħin ukoll biex ikomplu jonqsu tniġġis.